Fil-most tal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil dam jitkellem kważi 3 kwarti, iżda ma sabx imqar sekonda waħda biex jitkellem dwar l-aħħar dettalji marbuta mal-iskandlu ta' Għawdex. Minflok Simon Busuttil qal li l-Partit Nazzjonalista waqqaf uffiċċju bl-isem Kuntatt PN, uffiċċju bilan li jiġġieled id-diskriminazzjoni politika. Lanqas l-esponenti l-oħra li tkellmu qablu ma lisnu kelma dwar l-iskandlu ta' Għawdex. Minflok fil-jum lis-Segretarju Ġenerali tal-Partit tagħhom inqabad f'gidba tkellmu dwar l-onesta. Il-Partit Nazzjonalista immexxi mill-kap tagħna b'onestà. Skont il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista, il-kultura tal-onestà jrid idaħħalha l-Partit Nazzjonalista. Irridu narġgħu ndaħlu mill-ġdid il-kultura tal-onestà. Illi fil-politika rridu nmexxu politika ta' onestà, ta' integrità. Minflok Simon Busuttil tkellem dwar is-Sindku tal-Mosta, dik li għażlet lil kumpanija ta' żewġa biex jagħmel rapport li għabbażi tiegħu iddeċidiet li ma toroq m'għandhomx isiru. Għal dawn l-aħħar 3 snin, is-sindku ta' din il-lokalità kienet Shirley Farrugia, illi nixtieq illi fisimkom nirringrazzja. Grazzi Shirley, grazzi tal-ħidma kbira illi inti għamilt. Grazzi. Grazzi lil Shirley. L-residenti Mostin Simon Busuttil kellimhom dwar it-toroq u qallilhom li l-Kunsill Lokali immexxi mill-Partit Nazzjonalista għamel differenza kbira. Shirley għamlet differenza likom, immissa aħna għandna bżonn li jintkom tagħmlu differenza fl-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali. Simon Busuttil reġa' prova jitfa' dubji wkoll dwar it-tkabbir ekonomiku, tkabbir li konfermaw aġenziji tal-klassifikazzjoni tal-kreditu u l-Kummissjoni Ewropea. Min din is-suppost tkabbir ekonomiku illi jiftaħar bih Joseph Muscat. Fit-tmiem l-attività Simon Busuttil der jipprova jevita li jwieġeb mistoqsijiet tal-ġurnalist tat Times of Malta. Intant irreaġixxa għal dan id-diskors il-Partit Laburista. Qal li meta l-pajjiż kollu qed jitkellem dwar il-fatt li Chris Said kellu bil-miktub dettalji dwar l-abbużi mir-raġel tal-Ministru Giovanna De Bono, Simon Busuttil kellu silenzju jtarrax.